Fawissu li għadda fost il-ħidma tagħna kellna konsultazzjoni mal-Forum Għawdex fejn ħareġ biċ-ċar illi hemm bżonn ta' ħidma biex Għawdex ma titlifx l-identità tagħha li tinsab medda minn kull aspett u li qed teffettwa. Teffettwa mhux biss il-ħajja tal-Awċin ma qed teffettwa wkoll l-iżvilupp. B'hekk nemmnu illi l-politika tagħna, il-politika tal-Partit Nazzjonalista tista' tibqa' tkun dejjem għal Għawdex aħjar. Konvinti mill-viżjoni tagħna għal Għawdex ħalli ir-reġjonalità ta' Għawdex bl-awtonomija allura fit-tmexxija wkoll propju mill-Kunsill Reġjonali nistgħu nemmnu li Għawdex jista' jkun ħafna u ħafna aħjar għax l-Awċin jixirqilhom aħjar. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fi żjara li kellu l-ħadd filgħodu f'Għawdex kif qatt ġurnata man-nies f'numru ta' lokalitajiet fosthom fin-Nadur, Għajn Sielem u r-Rabat fejn diversi persuni qasmu l-isfidi li ħabtu wiċċhom magħhom ta' kuljum iżda aktar minn hekk jinsabu mimlijin kuraġġ għal ġejjieni. Din iż-żjara hija parti mill-programm ta' attivitajiet li jwasslu għall-festi tal-Indipendenza. Bosta tkellmu dwar xhur sħaħ ta' stennija għal bidla immedjata fejn jitlu ħtiġijiet tal-Gżira Awċija, iżda sejħiet tal-Awċin baqgħu ma natawx widen. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq li jeħtieġ bidla reali u pożittiva li tista' tinkiseb biss jekk jittieħdu u jkunu implementati deċiżjonijiet urġenti, robusti u tanġibbli fejn tidħol il-politika tal-ippjanar u l-mudell ekonomiku preżenti. Huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista kif dejjem għamel se jkompli jara li jkun hemm pjan adegwat għal Gżira Awċija fejn dak kollu li huwa Awċi jinżamm. Rridu nkomplu anke naħdmu għaliex Għawdex għandu bżonn sptar tas-saħħa li jixxaqlu. Mill-oppożizzjoni irnexxielna għaliex żammejna illi l-isptar, l-uniku sptar ġewwa Għawdex ikun u jibqa' ta' dawk illi Gvern Laburista ikkonfoffa magħhom biex jaħtfulna u ġibna lura l-isptar, l-uniku sptar f'Għawdex, imma fadal iżjed. Fadal investiment mhux biss infrastrutturali, imma rridu nagħmlu investiment anki fejn jidħol is-servizz. Il-kemoterapija li s-servizz MRI, kemoterapija u servizzi oħrajn għall-Awċin stess isiru ġewwa Għawdex. Fuq it-turiżmu l-kap tal-Partit Nazzjonalista sema numru ta' negozjanti u nies fis-settur fejn saħqu li jeħtieġ li f'Għawdex imur turista kwalità u li mhux biss tmur il-kwantità. Bernard Grech għalaq billi qal li l-politika tal-Partit Nazzjonalista i għal Għawdex aħjar għax l-Awċin jixraqilhom l-aħjar. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg u Chris Said flimkien ma' membri li jagħmlu parti mill-Kumitati Sezzjonali tal-Partit fil-lokalitajiet li żgħar, sindki u kunsilliera.